Et ikompli konfermat li ta' kull sena ikunem aktar Maltin li jazdu li jiġu jajxu l-ura Malta u għara xie esperienza barra minn xtutna mill-li Maltin li jitilqu minn Malta lejn pajjiżi jħor. Stariċ ta' ditta privata fl-ħar snin li għara kif zazah Maltin ikollu miċew għali fitxu li għamlu esperienza barra minn Malta, spiċatema tema ewlenija tal-Partijt Nazjonalista li kontinuament jiprofa jibni kampanji dwar kif skontu ħatma ma jajnx Malta. Iżda il juru u din darba il-fekċekar ta' Times of Malta li tefa' l-dwar dan. li fil-waqt li huma ħafna Maltin li fitxu esperjenza barra, eventualment ħafna jazdu li jieġu Malta, wara li kunu da' l-ħajja f'pajjiż jħor jow kizbu l-esperienza li xta u fi jow jew Għi rizulta li s-sena li għaddit, l-2022, kien 1800 Malti u Maltija jil li ġew jajxu l-ura qabel Dan imqabel ma' 780 persuna li bdew esperjenza f'pajjiż jħor. Bek għal darbuħra l-fatti Bu il-kampanja ripetuta tal-Partit Nazjonalista u l-kellematijaw. Intanti il-fake checker ta' Times of Malta jifoka fuq ajdut fuq Facebook li f'Malta għuna ktar jajxu baranin mill-Maltin. Ajdut li meta ġew mistarġa fil-dettal instab li u u mafolots u mxerda minn paġni li l-lum u ma marufa għal-fake news.